Partit Nazzjonalista fit-tmexxija tal-Kunsilli Lokali se jkun qed jagħti priorità assoluta lill-ambjent li jixraq lir-residenti Maltin u Għawċin. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kif il-ħadd filgħodu indirizza attività politika fit-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Huwa saħaq li l-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju huma opportunità illi titwassal messaġġ ċar u qawwi li flimkien nażlu persuni illi jistgħu verament jirrappreżentawk kif inhu xieraq. L-ambjent għalina mhuwiex afterthought. L-ambjent għalina huwa l-ekosistema neċessarja biex il-koll ikonna il-kwalità tal-ħajja li tixirqinna. U għalhekk l-ambjent mhux biss dak naturali, rurali, imma anke urban, l-ambjent ta' fejn tgħix, l-ambjent tal-iskola, l-ambjent ta' fejn taħdem, il-pjazza, triq, il-bankina ta' quddiemek. Għalhekk fit-tmexxija tal-kunsilli lokali ser tkun priorità tagħna li nagħtuk l-ambjent li jixraqlek. L-ambjent li jkun l-aħjar għalik. Bernard Grech sostna illi l-fatt li Robert Abela jrid jagħti proklama lil dawk illi frodaw minn but il-poplu għaliex għaddejjin minn trauma hija surreali għaliex kien il-gvern tiegħu stess illi wassalhom sawn. Sraqt minn ħalq ħaddieħor minn ħalq dawk li verament kellhom bżonn il-benefiċċju. Mbagħad tiġi tgħidilna illi dawn għaddejjin minn trauma. It-trauma li għaddejjin minna daw in-nies huwa ħtija tiegħek għax int għaddejdhom minn din it-trauma x'għalik is-siġġu tal-poter int il-rebħa għalik ifisser iktar milli jfisser id-dinjità tan-nies. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar li huma dawk il-ħaddiema li ħallsu bħajjithom fis-siti ta' kostruzzjoni u rabatu illi għaddejjin minn trauma, ir-residenti li jkollhom jaħarbu minn djarhom għaddejjin minn trauma u dawk il-pazjenti li jintbagħtu lura d-dar għax m'hemmx spazju għalihom fl-isptar u l-ġenituri u anzjani li mhux ilaħqu mal-ħajja illi verament għaddejjin minn trauma. Bernard Grech sostna li Abela u l-gvern tiegħu qed jagħmel minn kollox biex jibqa' fil-poter tant illi issa nqabdu jippruvaw jimmanuvraw biex jinfluwenzaw il-voti permezz tal-akkomodazzjoni soċjali. Tant huwa saħaq illi l-Partit Nazzjonalista lest iwieżel lin-negozji u liċ-ċittadini mhux għax ġejja elezzjoni imma dejjem. Il-pjan li għandna għalik, dak il-pjan se jkun pjan li lilek iwieżnek u jgħinek mhux darba qabel l-elezzjoni imma l-ħin kollu. U l-għoli tal-ħajja nindirizzawa mhux darba imma il-ħin kollu. Laqsam Bernard Grech sostna li fit-8 ta' Ġunju illi ġej il-poplu għandu għażla illi jivvota l-interessi tiegħu fil-waqt li ħeġġeġ lill-familji sabiex l-ewwel ta' Mejju jingħaqdu fil-ġnien tal-Arusa tal-Mosta. Fit-8 ta' Ġunju li ġej int għandek l-għażla li tivvota għalik innifsek. L-għażla hija għalik. Nibdew minna l-4 l-ewwel ta' Mejju f'jum il-ħaddiem imma wkoll fl-20 sena anniversarju minn meta Malta daħlet fl-Unjoni Ewropea. Inaqdu magħna nhar l-4 l-ewwel ta' Mejju fil-ġinien l-Arusa tal-Mosta ħalli hemmhekk flimkien mar-rappreżentanti tagħna nibdew dan il-vjaġġ biex flimkien u għalik natuk il-lokalità u l-Malta illi inti tixtieq. Francesco Catania, Net News.